Esma ħejja ħataqgħod gor, aqbad dik il-kaxxa u armija b'kollox. Tajjaċ, mhux hekk mela. Tħalt f'Basla. Basla. Abigail. Jaqgħu, jiena ma nafx għalfej ħadet għaliha, għax kont ma qaltilna jistess, għandha flus iżjed minn Mrs. Għaxaq. Min, Sonta? Allora għalfej qiegħda tikbi. Ta' kif tkellmu tal-ġew, taf kemm jgħira lik, imma tmux li daħħelu xi fellu smoħħu. Huwa mama, laqas li ma jafx jien ġew. Ma rridx inkun naf. Hekk ma tistawx, issa nċempillu u ngħidlu biex ma jiġix għax wara kollox m'għandi ħadd min jieħu ħsiebu jien. Ma jistax jieħu ħsibu ċali. Ent bil-serjetà talf. Iva, ħanoħdu appost il-bot ħafna jekk tajx waħda jasra, nibbandunawa. Serġo. Stenna ftit ġan nara. Nipperswadija biex tinvesti fil-kumpanija tagħna. Zida fil-kapital aħjar mix-xejn u dejjem aħjar. Ma ġi toqgħod attent surtunna. Attent mixi, Joyce.